Għallilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym. Antonello Bellesellilkom jagħtikom merħba l-34 episodju mis-sensiela botta u risposta fejn illejla ser ikunu għadin niddiskutu il-kampjonat BOV Challenge li intrabaħ minn Sliema Wanderers ftit tal-ġimgħat ilu. Kif għadin taraw illum miegħi fuq il-panel għandna tlet players minn tlet temijiet li nistgħu ngħidu hekk kellhom stadjum pożittiv ħafna f'dan il-kampjonat fuq il-naħa ta' fuq il-lemin ħdejja għandna l-champion rappresenta l-team champion tal-BOV Challenge League Sliema Wanderers Miles Spearman. Fin-naħa tisfel fuq in-naħa tax-xellum kumbat jirrappreżenta lil Nashar Lions it-tim ieħor li ġie promoss fil-Premier League tal-istaġun li ġej għandna lil Ryan Gilmore Kassar. Naħa l-oħra mbagħad għal Swieqi United it-tim li rebaħ il-relegation pool għandna lil Jean-Claude De Battista li minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja tal-lejla qodhom ukoll jingħaqdu magħna biex jassistu għal dan il-programm. Passoltu nħeġġeġ lilkom is-segwaċi tagħna tal-Kamra Sportiva illi jekk nixtiequ tgħidu tagħkom staqsu li domanda lill-panel li għandna llejla tom tistgħu tagħmlu dan billi tħallu l-kummenti u d-domandi tagħkom fis-sezzjoni illi għandna miftuħa apposta għalikom fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna mal-live tagħna llejla. Passoltu waqt dan il-programm se nkun qegħdin nagħtu naqra ħarsa lejn x'inhu jiġri fid-diversi avvenimenti sportivi illi għandna llejla madwar l-Ewropa tista' tgħid fejn għandna wkoll il-korrispondenti tagħna li se jkunu qegħdin jaġġornawna fuq bażikament dak kollu li qiegħed jiġri bħalissa fil-Premier League tal-futbol fejn Newcastle United jinsabu fil-vantaġġ bl-iskor ta' 1-0 grazzi ta' autogol ta' Dennis Undav, grazzi lil James Said il-korrispondent tal-futbol Ingliż li wkoll qiegħed jaġġornana fuq din il-logħba u f'Europa League il-logħbiet li għadhom kemm bdew Sevilla Juventus u Bayer Leverkusen Roma UEFA Conference League se talkmar West Ham Basel Fiorentina dawn li Mark Xkembri se jkun qiegħed it-tina ħarsa lejhom, ovvjament il-logħbi tagħhom jibdew issa daqstant għadna xejn xejn, min-naħa l-oħra ġewwa Aberdeen hemm l-aħħarat tal-Premier League Darts għal dik li hija wkoll l-ewwel fażi fejn Nathan Espinel rebaħ id-decider għal raba' post u hekk ikkwalifika għal playoffs se jkollna ġimgħa ġewwa Londra. DSP jeleb il-Johnny Clayton 6-1 fil-waqt li Gerwin Price jeleb il-Peter Wright bl-iskor ta' 6-2 għal daqstant l-ewwel semifinali tas-serata tal-lejla ser tkun dik bejn Price u Espinel. Niġu issa biex ukoll niftħu d-diskussjoni tagħna u nibdew billi naraw naqra l-għajnuna tal-grafika klassifiċi rispettivi li kellna u għalissa sentukom il-klassifika tal-top 6 il-promotion pool li rajna l-Sliema Wanderers jirbħu b'75 punt, Nashar Lions 60, Zejtun Corinthians 47, Tarshin Rainbows 46, Melita 34 u Zurri 32 punt. U hawnhekk indaħlu diskussjoni lil Miles l-ewwel persuna nkellem il-lejla Miles l-ewwel merħba fil-programm tal-lejla ta' botta u risposta u nibda qabel xejn billi nifraħ lilek u lil sħabek u l-kumplament tal-klan ta' Sliema Wanderers għal-rebħ tat-titlu ta' din is-sena. Kemm kienet importanti, anzi qabel xejn, forsi tina l-ewwel kummenti fuq is-suċċess li kellkom matul dan l-istaġun, kif ukoll kemm kien importanti li klabb tal-istatura ta' Sliema Wanderers ikollu ritorn immedjat fl-ogħla diviżjoni.
Le 100% fimni aħna fil-bidu tal-istaġun diġà mill-ewwel il-klabb għalilna x'inhu l-objective tagħna. Ġifieri ovvjament dak li niġu promossi huwa l-ewwel target. Ovvjament preferibilment dejjem tkun titla' Champions. Għamluha ċara ħafna. Ovvjament nafu l-istatura ta' klabb ta' Sliema. Ġifieri aħna bħala players konna nafu x'iridu nagħmlu, ma kienx sempliċi xejn, konna nafu ma kienx ħadd sempliċi, imma it was very clear from the start what the objective was straight away. Meta tqis anki l-fatt li ħafna jgħidu il-first li huwa Challenge League huwa kampjonat diffiċli ħafna. Stennejtu li ħadd iddominaw b'dan il-mod? Ifhimni kienet eżatt kif naqbad ngħidlek ma nafx għax konna naf li tkun diffiċli ħafna. Ġifieri nafu li fiċ-Challenge League ovvjament għandek inqas barranin, għandek kull logħba hija differenti, ġifieri ma tkunx taf kif ħadd tmur. Imma all in all kolmetlek ħadna logħba b'logħba, ġifieri ma kellniex f'moħħna isma' sa l-20 logħba rridu nkunu qegħdin hemm jew hekk logħba u ovvjament dejjem bl-oġġettiv li nirbħu logħba b'logħba nibqgħu nibnu fuq hekk. Tajjeb wisq, Ryan, niġu issa lik l-ewwel grazzi tal-lejla ingħaqad magħna u bħalma għamilt ma' Miles nifraħ lilek, l-sħabek u l-klan ta' Nashar Lions għal promozzjoni li ksibtu. L-ewwel net forsi tina ftit l-ewwel kummenti tiegħek fuq dan is-suċċess li ksibtu qabel ma niġi għad-domanda li għandi għalik kjoġbok. Ija mela, bħala klabb il-promozzjoni ilha ġejja ġifieri l-aħħar 4 snin niġġieldu u dejjem konna viċin, imma nemmen dis-sena tajna spinta ikbar biex għax peress li niżlu timiet bħal Sliema li kienu konna nafu li ħajċċallenġjaw, improvjajna t-tim fej xtaq l-istaff tekniku u l-ħaqna t-target kmieni iktar mill-istennejna, imma l-importanti l-ħaqna t-target tagħna li dis-sena nitilgħu fil-Premier Division. L-istorja tal-kampjonat tagħhom kienet komda min-naħa, imma kienet komponenti min-naħa l-oħra. U dan għaliex barra mill-ground kellhom diversi problemi. Fosthom anki li l-klabb tilef il-każin. Fil-fatt qed jiġini frasi dak l-streamer fattulna l-każin imma l-Premier xorta tingħid. Kemm kien importanti għar-raħal tan-Naxxar illi minkejja kollox tiksbu il-promozzjoni. Nemmen li kien importanti ħafna di promozzjoni dis-sena, nemmen li ħabba snin ta' qabel u ħabba l-problemi kif qed inti tajjeb barra l-ground, daħlet ċertu biża' fit-tim li jista' jibda jmur lura. U nemmen di promozzjoni ġalet in-nies ta' madwar il-klabb u n-nies tar-raħal tan-Naxxar jinsew il-problemi l barra l-ground, jasbu iktar b'mod pożittiv u kibret ukoll ċertu entużjażmu bl-istaġun li ġej għax ovvjament ħankunu fil-Flora Diviżjoni ta' Malta. Mhux forsi naħseb tista' tgħinkom ukoll li forsi ġibu premises teni li wara kollox kull klabb, speċjalment il-klabbs tal-Premier għandu jkollhom, le? Nemmen li dik ħatajn ħafna, ġifieri dik li qed Flora Diviżjon se titfa' aktar pressure, anke pubblikament tidher iktar, ġifieri kollox qed jgħin lill-klabb tan-Naxxar biex iġib dak li ħaqqu jew għall-inqas iġib xi ħaġa li fil-First Division ma ġibniex, anzi ħadulna minn flok bħalna t-tinti. John, issa niġu nitkellmu naqra miegħek ukoll. Grazzi tal-li llejla aċċettajt li tingħaqad magħna. L-ewwel kummenti tiegħek qabel ma nidħlu naqra fi żjed dettalji jekk jogħġbok. Nsellimlek Antonio, grazzi. Aħna bdejna l-istaġun tista' tgħid b'tim ġdid, totalment, coach ġdid, staff ġdid kollu. Jekk ma jsir żbaljat mill-ewwel 11 tal-ewwel logħba kull ma kien hemm mis-season ta' qabel konna ġiex li players.
Jiġifieri kienet naqra diffiċli, però bdejna naħdmu tajjeb fil-pre-season. Pre-season ma tlifniex logħba waħda, jekk ma se żbaljat dejjem, jiġifieri kellna nibdew il-kampjonat, sfortunatament naqra mhux daqshekk tajjeb għax bdejna b'naqa' telf u draw, allura kienet naqra jibsa biex nirkupraw daw il-punti. Infatti l-għan tagħna kien li niġu mal-ewwel sitta biex ovvjament is-staġun li ġej nkunu nistgħu nippreparaw għalih sew. Dan ma ntlaħax ta' target ovvjament għax bdejna naqra ħażin, però tista' tgħid mill-ewwel ġimgħa ta' Diċembru sa l-aħħar ġimgħa ta' April labna 18 logħba u kull ma tlifna logħba waħda. U d-draws kull ma kellna 5, ġifieri kellna tista' tgħid 75% tal-istaġun li konna konsistenti ħafna mbagħad fih. Ċertament ukoll ġejtu verament viċini li tieħdu Infatti għal ġiex punti ma konniex viċini. Biss minkejja kollox, temmen naħseb li għandkom tqisu dan l-istaġun bħala wieħed pożittiv? Jekk tikkunsidra kollox kif qedlek kellna tim ġdid, players ġodda, coaches ġodda, nemmen illi kien staġun xorta pożittiv ħafna. Il-fatt illi ġibna 50 punt tiġi l-ewwel fir-relegation pool li dan ir-relegation pool nemmen li kull logħba kienet final, kien jibes ħafna, ġifieri tilab mamnijat l-aħħar, mamnijat warajk eżatt, m'hemmx differenza, ġifieri kienu finals kollha tista' tgħid. Nemmen li kien staġun pożittiv ħafna lina. Grazzi Ġan, mela se mmorru għal waqfa qasira ta' riklami jibqgħu magħna għaliex id-diskussjoni se tkompli wara dawn. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarowna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Offerti speċjali mingħand Game Breaker. Anki int tista' takkwista kopja tal-PlayStation 5 Disc Console hekk kif Game Breaker qed joffri kopja tal-konsol flimkien mal-logħba God of War għal prezz speċjali ta' €569.99. Għalhekk dan hu ċ-ċans li ilna nistennew. ċans sa fl-aħħar anki int ikollok il-kopja tant mistennija tal-PlayStation 5 Disc Console. U mbagħad bonus bħalma hu l-logħba God of War inkluża mal-prezz. Fejn tista' ssib offerta aqwa minn din? Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar.
It-tieni parti tal-programm botta u risposta l-produzzjoni ta' diskussjoni sportiva li kull nhar ta' ħamis jiena Antonello Bela nkun qiegħed intella u fejn niddiskutu diversi temi. Illejla qegħdin niddiskutu ftit il-kampjonat BOV Challenge. Daħlulna xi messaġġi hawnhekk. John Borch fejn qed jgħidlilna wiġ bil-qlub naħseb il-programm qiegħed jogħġbu. Grazzi wkoll talli qiegħed issegwina llejla, ma inkomplu wkoll id-diskussjoni tagħna llejla mal-mistednin tagħna. Naraw issa anki bl-għajnuna tal-grafika il-klassifika tal-kampjonat BOV Challenge il-playouts fejn kif edna United rebħuha b'50 punt, Fgura United it-tieni 41, St Andrews 40, li Athletic 39, Attard 37, Marsa 35, San Juan 34, Rendi 31, Marsa Scala 29, Imqabba u Vittorioso Stars 22 u Imtarfa 21. San Juan, Rendi, Marsa Scala, Imqabba, Vittorioso Stars u Imtarfa ġew relegati għal kampjonat nazzjonali amatorjali tal-istaġun li ġej fuq il-klassifiċi mod ġenerali ħan nitkellmu fit-tielet parti tal-programm. Ġan naqbadna din il-fażi ħalli nerġa' niġri għalik din darba. Kemm kien importanti illi jżommu ċertu konsistenza min-naħa tagħkom biex anke eventwalment issalvaw kmieni. Din kienet importanti li nżommu konsistenti kif għatlek mill-ewwel ġimgħa ta' Diċembru tista' tajf dak iż-żmien konna forsi mhux ċerti imma konna kważi ċerti li l-ewwel sitta tkun diffiċli. Issa kif għatlek ġejna għal ġiex punti ma ġejniex mal-ewwel sitta, però l-fixtures ovvjament imbagħad kien hemm xi telfu hekk jiġifieri bekk konna ġejna naqra viċin, però kif għedlek kienet diffiċli għalina. Allura minn dikinhar tfajna aktar moħħna hemm, bdejna naqdu iktar, kif għedlek konna plejers ġodda. U infatti it-timiet li waqgħu, is-sitta li waqgħu, rajna illi kif meta tilfu logħba u reġgħu tilfu oħra, kienet diffiċli ħafna lihom biex jerġgħu jiġu ma' dawk is-sitta li ħajsalvaw. Aħna li kellna telfa waħda kif għatlek u waħda mill-biża li kellna illi wara dik it-telfa nerġgħu nieħdu telfa oħra, ovvjament il-moral li kun baxx wara ran twila hekk terbaħ, terġa' tieħu ġiex telfit fuq xulxin kienet tkun naqra diffiċli, però irnexxinna nġibu rebħa żgħat wara mal-Marsa jidhilli u minn hemm l-hemm tista' tgħid konna salvi bla problemi ta' xejn. Infatti qed itsemmi r-rebħa li kienet saret fit-22 ġurnata fejn irbaħtu 3 b'xejn mal-Marsa mhux talli rbaħtu talli irbaħtu wkoll b'mod konvinċenti. Konna dominanti ħafna dik il-logħba, fil-bidu ngħid il-verità konna ħriġna ftit naqra batuti, ovvjament kif għatlek moralment konna nkisrin għax wara ran twila konna tlifna ma' Attard li nemmel ma kellna nitilfu għad dik il-logħba imma il-futbol. L-istess skor li qed insemmu wkoll. Eżatt. Imma mbagħad mal-Marsa urejna l-karattru u għamilna 3 goals fit-tieni ħaf jidhilli li tawna rebħa. Miles. Ser xtaqt li nkellmek naqra issa rigward il-konflitt li kellkom Paul Zammit. Kemm taħseb illi inti bħala plejer individwali kif ukoll id-dressing room bħala tim tallimtu mill-esperjenza u l-kapaċità tal-coach tagħkom? ħafna, ifhimni ħafna, kulħadd jaf kemm hu kapaċi, Coach Paul, kulħadd jaf l-unuri kollha li rebaħ jiġifieri fil-karriera ta' rwol ta' coach. U jien nemmen li kien ta' pedament kbir għalina u li jena ħafna bħala skwadra u anke individwalment imma speċjalment bħala skwadra fejn għadna
ġabna nemnu ħafna u Coach Paul huwa coach vera speċifiku wkoll fuq ix-xogħol li jaħdem fuq ġi jidħol f'ħafna dettall li tagħmel id-differenza. Jiġifieri jien nemmen li kienet punt vera kruċjali u importanti għalina l-coach dis-sena. Mela, għandna aġġornament ieħor minn ġewwa St. James Park fi Newcastle fejn it-tim lokali qiegħed jirbaħ 2-0 kontra Brighton and Hove Albion. Ftit mument qabel mit-tieni taqsim, l-ewwel taqsima skużawni, Dan Burn jiskurja gowl kruċjali li potenzjalment ukoll jista' jagħlaq id-diskors fejn tidħol Newcastle u l-attentati tagħhom illi jidħlu fil-UEFA Champions League fl-istaġun li jmiss. Din għal-kuriżità li wkoll xtaqt insaqsi tar fuq nota personali. Lab barra l-pajjiż u issa wkoll qiegħed tilgħab fix-xena tal-futbol lokali. Mill-esperjenza tiegħek ħansejħula hekk. Fejn taħseb illi s'issa il-futbol Malti jinsab mhux ngħid on a par, imma li qiegħed fit-triq it-tajba biex jilħaq jew jipprova jilħaq il-logħba barra minn Malta u fejn taħseb li jrid jitejjeb l-iżjed. Qed laqja dawn qed ħansaqsilek id-domanda. 100% fimni evidenti ħafna x'inhuma s-sitwazzjonijiet, jiġifieri l-livell tal-futbol lokali u għala qiegħed kif inhu kumparat ma' ċertu kampjonati oħra uħud minn Malta. L-ewwel nett għandek rigward ta' livell ta' investiment u flus. Jiġifieri barra minn Malta għandek miljuni kbar li jiġu investiti ġol clubs, ġo players, ġo facilities, ġo training ta' kuljum, ammont ta' staff, konsistenza ta' ċertu affarijiet. U koll għandek limitazzjoni ta' kemmu kbir il-pajjiż u koll il-revenue li jdawwar kull klabb komparat ma' barra kompletament differenti. U imma nemmen li fl-aħħar ftit snin naqra l-futbol lokali improvja ħafna. Ovvjament bħalma dejjem għatlek bil-limitazzjonijiet li għandna rigward anka facilities. Mhux kull klabb għandu l-facility tiegħu. Qed ngħidu wkoll clubs ta' Premier, ġifieri ovvjament dawk tippretendi li ġenerali aħna. Eżatt. Ġifieri jien nemmen li dawk huma punti li ma tiġix mill-players, ma tiġi minn ħadd huma ġest fatti li tittejx bihom. Imma nemmen li bil-limitazzjonijiet tagħna li għandna għamilna pass il qudiem ħafna bħala iva wkoll bħala rigward ta' clubs anke bħala nazzjonal nemmen jien u ovvjament dejjem il-futbol dejjem jinbidel, jiġi fl-aħħar ftit snin kellek iktar barranin din jiġu introduċi fil-xena lokali. Jiġifieri dik tagħmel differenza wkoll rigward fejn għandek il-klabb għandu ikbar għażla fejn jista' jagħżel u jilgħab ċertu players. Sewa wisq, mela Ryan, qabel ma niġi għalik għandna messaġġ mingħand Cardboard Xrapa fejn qed jgħidilna Ryan Gilmore kassar solo un kapitano, ma nafx forsi twiċċa bil-semmi. Dak huwa support kbir tan-naxxa ġifieri dejjem wara t-tim u jżomm mal-Inter ukoll ġifieri moħħu miftuħ. Nsemmi ukoll il-Karmu ringrazzjaw ukoll li qiegħed isegwi il-programm qed naraw ukoll il-Dirjun li qed iħeġġeġ il-sħabu Luku Daniel ukoll biex isegwu il-programm tagħna. Qed insemmu s-supporters Ryan, intom għandkom fan base qawwija. Tista' naħseb kien ukoll element importantissimu. Għandna fan base li ma nafx hekk
mhux kull klabb għandu. Bażikament hemm eżempju qabel ċertu logħbiet daw jagħmlu l-jieli biex jagħmlu l-koreografiji differenti, ħafna mill-logħbiet, dejjem wara t-tim, ovvjament daw huma nies li jħobbu l-klabb, jaħdmu b'mod volontarju ġast ma għandhom passjoni lejn il-klabb u jridu l-aħjar għalina l-plejers u għall-klabb tan-naxxar. Jiġifieri dawn għandhom il-naxxar f'qalbhom u nies bħalhom jgħinu lir-raħal tan-naxxar jaqbel ċertu targets bħalma minna dis-sena li nitilgħu fil-Premier League bl-għajnuna tagħhom. Sewwa wis, u min-naħa l-oħra, ħanitkellmu fuq it-triq tal-promozzjoni tagħkom issa. Intom ukoll fil-bidu tal-kampjonat għamiltuha tliftu l-ewwel logħba kontra appuntu Sliema Wanderers imma mbagħad minn hemm bdejtu ran ta' 15-il logħba bla megħluba. Kemm taqbel miegħi meta jgħid li il-promozzjoni waslet grazzi għalhekk? Le, eżatt, nemmen li l-clubs, ħafna mill-clubs ta' Challenge League kif kien il-format, it-target kien li mill-ewwel round kemm jista' jkun inġibu punti, ġifieri t-target tagħna kien li nkunu mal-ewwel sitta u dik ir-ran ta' 15-il logħba mhux megħluba għenitna biex niċċallenġjaw għal-lig u għall-promozzjoni u nkunu mal-ewwel sitta malajr kemm jista' jkun li dak għenet it-technical staff għal-Jannar biex isiru ċertu akkwisti biex nikkonsolidaw ruħna fit-taqtija għall-promozzjoni. Tajjeb wis mela se mmorru għat-tieni waqfa tagħna għal-lejla, id-dibattitu ikompli wara dan il-bluk ta' reklami, ibqgħu magħna dalwaqt magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xerawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Offerti speċjali mingħand Game Breaker. Anki int tista' takkwista kopja tal-PlayStation 5 Disc Console hekk kif Game Breaker qed joffri kopja tal-konsol flimkien mal-logħba God of War għal prezz speċjali ta' €569.99. Għalhekk dan hu ċ-ċans li ilna nistennew. ċans sa fl-aħħar anki int ikollok il-kopja tant mistennija tal-PlayStation 5 Disc Console. U mbagħad bonus bħalma hu l-logħba God of War inkluża mal-prezz. Fejn tista' ssib offerta aqwa minn din? Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun.
Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xorta wara tas-sensiela Botta u Risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Naħma l t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta fejn il-lejla flimkien miegħi Antonello Abela ma' Miles Birman, difensur ta' Slima Wanderers, Ryan Gilmore Kazzar, difensur u kaptan ta' Nashar Lions, u mal-goaler ta' Swick United, Jan De Battista, qegħdin niddiskutu l-kampjonat Bjovic ġilli intem ftit tal-primat ilu. Fakkarkom ukoll min jixtieq jgħid tiegħu jew jikkummenta fuq dak li qegħdin niddiskutu llejla, intom tistgħu tagħmlu dan fis-sezzjoni li għandna miftuħa għalikom tal-kummenti. Aġġornament fid-darts din id-darba Dimitri Vandenberg jeleb il-Michael Smith 6-4 fit-tielet logħba tal-Premier League is-6 fil-lejl li għandna ġewwa Aberdeen. Round up ukoll ta' dak li qed jiġri fid-darts intulkom għada filgħodu. Inkomplu issa mal-mistednin tagħna illejla. Kellna format temporanju dis-sena, vera, imma bil-isma tagħkom dwaru. Taħsbu li kif tqassam il-kampjonat ta' din is-sena qassam tajjeb fejn l-ewwel kellna qisru round robin u mbagħad tqassmu 6 u 12? Jiena minn naħatejn tqassam b'mod stramb ngħidu hekk. Ġifieri kien hemm raġunijiet, imma li t-timijiet jinqasmu f'nofs season u l-ewwel 6 ma jistgħux jaqgħu u jaqgħu 6 mit-12 ta' wara kien lig vera stramb u mhux tas-soltu li minn 12 jaqgħu nofshom kienet xi ħaġa li l-importanti li kien temporanju, bażikament kienet ta' darba u kien stramb ħafna, dik il-kelma stramb. Forsi ma Eżatt, nafx. jiena naqbel ħafna ma' Ryan ukoll. Kien vera uniku, jien ngħidu hekk, u jien ma nafx qatt ma smajt li hawn 6 timijiet minn ġolik, u nemmen li wkoll kienet xi ħaġa ta' pressure ukoll fuq il-klabs għax jisek jekk ma tkunx mal-ewwel 6 meta jinqasam il-lig bħalma qal sew Ġan li għandek ċans taqa', ġifieri tista' tkun x'inhi qasam il-lig u tkun qiegħed is-7 post xorta qiegħed biċ-ċans li taqa'. Jiġifieri kull logħba bħalma qal Ġan hija final u kull logħba tiġġieled li wara kull logħba l-klassifika qed tinbidel. U ovvjament anke l-fatt li eżempju nieħdu aħna u n-Naxxar Ryan fej staġun labna kontra xulxin 3 darbiet. Hija xi ħaġa li wkoll ma tantx tisma' ħafna biha, fimt? U speċjalment l-aħħar round. Nisimgħuha fl-Iskozja, Miles, fejn inti suppost taf eżatt. Ivu, jien qed ngħidlek rigward ta' in ġenerali kif inqasmet l-aħħar biċċa fej l-aħħar 10 logħbiet tilab kontra l-istess tim darbtejn. Hija komma qedlek ma tantx issir bħalma Ryan ukoll. Imma bħalma temporanja ġad dis-sena, ovvjament naf li ħajkun hemm naqa' tibdil ukoll rigward il-Premier sena d-dieħla wkoll għax ħajaqgħu 3 timijiet u jkun hemm playoff jekk min issejjer żbaljat, ġifieri dik ukoll ħadkun ta' peace fil-klabs tal-Premier ukoll. Issa li speċjalment aħna u n-Naxxar li għadna kif ġejna promossi, ġifieri dik l-opinjoni tiegħi insomma. Jiena naqbel ma' Qabel ma tajt tiegħek għandna aġġornament li wkoll nixtieq noħroġ mill-ġewwa Basel fl-Iżvizzera, Fiorentina jmorru fil-vantaġġ permezz ta' Nicolas Gonzalez, Fiorentina 1, Basel xejn 35 minuta, Nicolas Gonzalez gowl vitali ħafna ta' kwalifikazzjoni tal-Fjola għal-finali tal-UEFA Conference League. Ġan,
Le, kif Ejja kif qalu sħabi kien kampjonatna speċjali, uniku kif qal Majs ukoll. Ovvjament il-timijiet li ġew mal-aħħar 12 tista' tgħid kienet diffiċli ħafna. Aħna nitkellem għalina at a point aħna konna kif ġejna minn 3 repjiet wara xulxin, bit-telfa li konna ħadna ma' ħadd-tard, kieku tlifna l-logħba ta' wara li semmejna mal-Marsa, konna niġu fiż-żona tnaqgħu. Ġifieri kien daqshekk li kien kwetanti li ma tistax ma terbaħx. Fej forsi staġunijiet qabel tim li jkun f'nofs il-klassifika jitlef telfa 2 xorta jibqa' komdu għax ovvjament jaqgħu 2 jew 3. Dis-sena ma stajx tagħmilha, ġifieri titterbaħ l-lob kollha hekk possibbli u hekk biss tista' serraħ rasek li ħassalva. Forzi, għanamlu ipotezi dejjem. Il-kampjonati qasmuhom sa 18. Biss qasmuhom fil-gruppi ta' 9. Taħseb li kien ikun format aħjar? Jiena fl-opinjoni tiegħi nemmen li in the first place ma kellux jinqasam. Ovvjament jiena forsi qed nitkellem jekk għax jiena biased, ovvjament għax it-tim tiegħi kieku bqajna nilagħbu l-lob kollha kien forsi konna ċans iktar illi nesqu forsi viċin it-tielet post. Il-fatt li il-punti li ġibna aħna konna ġibna punti daqs il-tim li hija fit-tielet post jekk se żbaljat, ġifieri ovvjament tgħid li l-lob huma differenti, forsi timijiet tal-ewwel sitta huma aktar ta' kwalità, ovvja. Imma nemmen illi kieku ma nqasamx il-kampjonat, nemmen li timijiet bħalna u anke timijiet li kien hemm magħna bħal Vgura u Luxol, nemmen li konna nesqu iktar viċin biċ-ċans u ovvjament li kien jiġi iktar eċitanti. Sminnaħa l-oħra ġan, għal Malta, jiena kont minn dawk li kritikajt apertament meta kellna l-Premier b'16. Aħseb wara kampjonat b'18, naħseb li għal Malta 18 qed stretch kienet se tkun ħafna, jiena hekk saqsejtkom ukoll jekk il-format ta' ġestazzjonijiet b'9 u forsi jitilgħu 2 jew 3 kien ikun iktar ġust jew hekk. Jiena nemmen li l-fatt li waqgħu 6 kienet l-iktar ħaġa li naħseb kienet krudili għal dan il-kampjonat għax u għat-timijiet ovvjament għax jaqgħu 6 minn 12 naħseb kienet kera wisq. Eżatt, però b'xi mod rrid tnaqqas it-timijiet wkoll. Ekku. Forsi li seta' tissir, forsi seta' tsel fuq stretch ta' staġuni, flok f'season wieħed rranġajna kollox, taqsmu fuq sentej u bekk ma telimina li twaqqa 6 f'staġun wieħed. Tista' wkoll. Rajn, forsi għandhom iktar esperienza f'divizjoni ma nafx tista' tiżid ħaġa mad-diskussjoni li qbadnejna u ġan. Ifimni, bħalma qed intom idu jissolvew l-affarijiet f'season wieħed li daw batewhom il-6 clubs li waqgħu li ovvjament ma qablux magħha li nqasam 9 u 9 jekk Minister żball kien qasam is-season ta' qabel, kien qasam diviżjonijiet, ġifieri wasal iż-żmien naħseb li ċ-challenge li jkun kif taqbad lig normali. Mit-timijiet jilagħbu kollha kontra xulxin darbtej u nemmen li jkun lig ġust wasal iż-żmien li wara żewġ seasons li jinqasmu jaqgħu 6, issa wasal iż-żmien li jiġi lig normali u ġust kif suppost bażikament. Ma jseħsibijiet tiegħek. Onestament għal kollox sħabi, ġifieri m'għandix ħafna xi nżid rigward li kienu uniki u nafu li issa ġew fuq bażi ta' lig nistgħu ngħidu normali fl-għajn tal-pubbliku, jiġifieri issa there again bħalissa qiegħda hekk fil-futur ma nafux x'ħajjiġri jekk mhux ħajinbidlu t-timijiet ma jridux iżidu tal-affarijiet, imma il-fatt li hemm naqa' bażi issa li isma' l-lig jista' jiġi bħala qis bħala lig normali hija xi ħaġa tajba nemmen għaċ-Challenge League. Sewa wisq, ma jsurajin, it-timijiet rispettivi tagħkom is-sena d-dieħla ser jirritornaw mill-ġdid fil-kampjonat jew fi Premier.
taħsbu li tistgħu timmiraw għal xi ħaġa iżjed minn salvazzjoni tranquilla? Ħanibda bik Miles, darba. Ifimni, dik hija xi ħaġa li kull klabb għalija li jkun qiegħed fil-Premier għandu jaspira għalija. Ġifieri kulħadd jaf l-inkonsistenza tal-Premier fejn ġieli tirbaħ logħba li ma tippretendix li rbaħta, ġieli titlef logħba li tgħid kif tlifta. Ġifieri kull klabb ikollu lan li mhux rigward li kollok ċertu eżempju ħanidħol fl-Ewropa jew ħanirbaħ tazza jew xi ħaġa iktar ġust tipprova milli tista' biex tipprova tmur għall-aħjar dejjem. Għatta ta' onuri u tipprova tikkwalifika l-Ewropa hija xi ħaġa li tista' tagħmilha nemmen jiena. Ovvjament mhijiex faċli, imma kulħadd jaf ukoll li fil-Premier kull klabb jinvesti ħafna flus, kull klabb jipprova kemm jista' biex jipprova jidħol fl-Ewropa. Jiġifieri dejjem tieħu logħba b'logħba naqra ma nemmen li iva jgħidu bil-100%. Rejn, min-naħa tagħkom. Ara, kif ġie il-format għamel iktar diffiċli li t-timijiet li mhux ħajkunu qed jiġġieldu għall-Ewropa biex kollhom isalvaw b'mod tranquillament. Ġifieri aħna ħanieħdu logħba nemmnu li nistgħu nsalvaw tranquillament, imma ovvjament bil-format li jaqgħu 3 u 1 playoff jagħmel aktar diffiċli li t-timijiet biex jirrelaxjaw meta jkunu f'nofs il-klassifika. Ġifieri bażikament aħna qed naraw li nsalvaw kmieni u minn hemmhekk nieħdu kollox li huma rbħabiet. Ġifieri l-importanti għandna nagħmlu logħba tim li qiegħna għal dawn l-aħħar snin fiċ-Challenge League, ġifieri din ħatkun pass forsi ikbar mill-pass li ħajkollhom sliema, imma nemmen li bil-players l-għandna, bil-players li ħanġibu li nistgħu nagħmluha kmieni u b'mod tranquill, ġast ħatkun iktar diffiċli ovvjament għax il-livell huwa iktar għoli. Min-naħa tagħkom Rajn, bir-ritorna logħba ħafna mistennija fost il-parti ta' mod partikolari il-famuż derby kontra Mostar li dis-sena ifhem kellhom staġun mill-aqwa. Eżatt, kellhom staġun mill-aqwa għandhom tim tajjeb, imma nemmen ovvjament bħala plejer tan-Naxxar li Naxxar Mostar nemmen li fl-aħħar snin dejjem tajna logħba u kien hemm drabi li irbaħna aħna, ġifieri aħħar li konna hemmhekk irbaħni aħna, ġifieri nemmen li dawk huma l-logħob li plejers bħali li jien minn Naxxar u żgħażagħ oħrajn li huma minn Naxxar, dawk huma l-logħob li jridu nirbu. Ġifieri bażikament apparti dik hemm il-logħob kollha importanti. Ovvjament huma jiena mort lokal highlight għax naf li anke fost il-partitari l-ewwel li jħarsu Naxxar. Dik importanti li nibħuha wkoll, ġifieri dik dak kull-antana, ġifieri tuħu pjaċir tal-supporters ferħanin, ġifieri nistennew xi koreografija ma' is-supporters, ġifieri kulħadd jagħmel dik xi ħaġa żejda għad-derby Naxxar Mostar. Mela, għat-tournament ieħor id-darba minn ġewwa Newcastle, però jidher li għatanna għadu mhux ikkonfermat kif jiġi kkonfermat ukoll intwulkom Ġan min-naħa tagħkom. Mela, daħal issa l-aġġornament Brighton inaqsu l-iskor ġewwa Newcastle 2, Brighton 1, l-iskor għadu ma daħlilniex fil-waqt li l-Juventus jidher li ħassilhom gowl kontra Sevilla bil-VAR ukoll gowl ta' Rabiot fuq dak ukoll nitkellmu żjed fil-żer qudiem. Fuq Ġan, intom min-naħa tagħkom swieqi tanijiet għandkom għall-istaġun li ġej. Kif għedlek iktar kmini fil-programm, dis-sena kellna tim ġdid tista' tgħid, allura issa imiss li forsi nieħdu n-next step. Ovvjament, dis-sena ma rnexxinx nagħmlu l-ewwel 6, is-sena d-dieħla qed nisperaw li nkunu
mal-ewwel set ta' timijiet. Ovvjament mhux ħajkun hemm il-kampjonat maqsum, jiġifieri issaħħaħna t-tim tajjeb, qed naħdmu bla waqfien biex nissaħħu u nagħmlu xirtok iżgħar fuq is-sena li għaddiet. In-nukleo tat-tim għandu jibqa' l-istess għal raġuni li s-sena l-oħra kellna ħafna players li kienu bħali firmati diġà għal sentej, jiġifieri it-tim l-istaff nukleo ħajibqa' l-istess. U ovvjament it-target ta' sena d-dieħla ħajkun illi nippruvaw nkunu ma' top teams. Mela, qabel ma nagħlqu l-programm, xtaqt li forsi tlieta li intom tgħaddu messaġġ fil-partitarji tagħkom illi llejla qed isegwu din ix-xandira. Jista' jibda Ġan, Ryan u Jala Miles. Min-naħa tiegħi ovvjament, bħalma forsi kulħadd jaf aħna tim żgħir, tim ġdid, is-sena d-dieħla dan iż-żmien sena ħankunu qed nagħlqu 15-il sena minn meta nfetaħ il-klabb. Jiġifieri kif tista' timmaġina aħna ovvjament għan-nies supporters m'għandniex forsi supporters bħal Sliema u Naxxar u timijiet oħra, però l-qalb hija kbira, hija żgħira vera, imma fl-istess ħin hija kbira ħafna. Ninkoraġġixxi n-nies ovvjament il-ġenituri tagħna u n-nisa tagħna safrat dawk huma supporters tagħna aħna u l-kumitat kollu biex is-sena d-dieħla jkunu warajna kull logħba jista' jkun ħalli nippruvaw nagħmlu storja għal dan il-klabb żgħir li għandu proġetti kbar fil-futur. Qed issemmi proġetti kbar, naħseb li realistikament il-mira ħarija li forsi fl-aħħar anki intom ikolkom dak l-istaġun fil-Premier, le? Ovvjament, huwa pass kbir ħafna għall-klabb kif għadlek għax aħna klabb żgħir, però nemmen li dan mhux impossibbli għal fatt li l-klabb tagħna jimxi professjonali ħafna. Ġifieri l-klabb tagħna tista' tgħid minn età żgħira ta' 6 snin sa senior level it-team ħajkollok it-team manager, ħajkollok l-assistant coach, ħajkollok fizjoterapista. Ġifieri minn età żgħira il-klabb tagħna jippreparak biex meta titla' għal-livell tagħna ta' seniors, inti ġa preparat bil-mindset lest ġifieri għal seniors. Li nemmen li ma tantx klabb saw Malta li jaħdmu hekk sfortunatament. Allura pass li jmiss ovvjament nippruvaw neħdu l-promozzjoni għall-Premier li ma tkun faċli, li mbagħad l-affarijiet l-oħra jiġu kollha waħedhom. Il-proġetti li għandu l-klabb jekk ma jsir żbalja dejjem qegħdin f'diskussjonijiet avvanzati ħafna mal-gvern u hekk biex nieħdu l-art li ovvjament hija xi ħaġa li l-klabb tagħna għandu bżonn. Sewa wis, Ryan minn ħatijak? Jiena nixtieq nirringrazzja s-supporters matul dan is-season u s-season ta' qabel li kienu dejjem wara t-tim. Bħalma kulħadd jaf għandna supporters numerużi, noħorġu b'koreografija u affarijiet, ġifieri nirringrazzjahom tax-xogħol siewi li għamlu u li dejjem wara t-tim u bis-saħħa tagħhom u bis-saħħa tas-support tagħhom dil-promozzjoni ilħaqnija, ġifieri nixtieq nirringrazzja kulħadd u nemmen li s-sena d-dieħla bl-għajnuna tas-supporters li jkun dejjem warajna u tagħna l-players nistgħu nilħqu t-target li nibqgħu mal-aqwa timijiet ta' Malta. Miles finalment? Ovvjament nixtieq nirringrazzja lis-supporters u dawk kollha li taw kontribut lill-klabb. Dis-sena kellna ħafna supporters li ġew il-ground logħba wara logħba taw is-support tagħhom, jiġifieri kienu parti mit-tim u nirringrazzjahom ħafna, jiġifieri għenuna bħala tim, nħeġġiġhom kollha biex jibqgħu jagħtu das-support is-sena d-dieħla speċjalment. Mela jidher li mhux problemi fil-konnessjoni ta' Miles. Jena Premier, bħala skwadra, bħala pesa, bħala staff, bħala komitat. Tismawni? Ok, Miles, qegħdin nisimgħuk.
Jidher li kien hemm xi problemi ta' konnessjoni tista' tagħlaq l-intervent tiegħek. Fejn eżatt wasalt? Kont qed tirringrazza s-supporters. Eżatt, aħna bħala skwadra, ġifieri bħala technical staff, bħala coach, bħala komitat u bħala president, qegħdin naħdmu ħafna, ġifieri anke fl-off season, għax nafu x'ħaqqu l-klabb u ovvjament wara sentej ftit snin turbulenti minn kull aspett fil-klabb li ma kienx faċli. L-affarijiet trenġaw, l-affarijiet sejrin għall-aħjar kuljum. Kellna staġun nistgħu nsejħulu tajjeb dis-sena biex ġejna promossi u nħeġġeġ lill-supporters kollha li s-sena d-dieħla jerġgħu jkunu hemm bħalma kienu dis-sena. Mela, grazzi lilek Miles, grazzi lilek Ryan u grazzi lilek ukoll Fran illi llejla inaqadtu magħna dan il-programm. Grazzi wkoll tmur l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Rainbreaker u Kicks Boutique Gym. Inħeġġitkom ukoll biex tużaw is-servizzi ta' dawn l-istabbilimenti għaliex ukoll indirettament tkunu qed intgħinu lill-Kamra Sportiva tkompli tikber u tkompli ittella diversi programmi u kontenuti interessanti. Niġu issa biex intukom naqra il-timetable tagħna, l-iskeda tagħna għal-ġimgħa d-dieħla. Għada filgħaxija fuq il-medja soċjali tagħna titla il-reazzjoni għall-logħba bejn Sevilla u Juventus, logħba li bħalissa qiegħda xejn b'xejn fil-ħin tal-mistrieħ apparentement. Mill-informazzjoni li qed tidħolli kien hemm xi penalty għas-Sevilla li ma ngħatax fuq hekk u iżjed mar ikellimna da fil-ħakija. Mbagħad l-appuntament tagħna magħkom ikun il-ħadd li ġej għal ħabta ta' 8 u 10 fejn f'xandira diretta ikollna reazzjonijiet fil-programm Mix Zone ta' Clayton Zammit Komba għall-logħba Milan Sampdoria din tista' tkun ukoll irrekordjata fil-waqt li jiena żgur li se nkun tieħel live ftit mumenti wara l-logħba Napoli Inter biex nagħti reazzjoni tiegħi għal dak kollu li nkunu rajna bejn il-logħba taċ Champions tal-Italja kontra finalisti tal-UEFA Champions League. It-tnejn mbagħad fid-disa' ikollna xandira rekordjata oħra tal-programm Mix Zone fejn id-darba jidħlu Kawki għall-logħba Bournemouth Manchester United u Kopajt Chris għal konfront bejn Liverpool FC u Aston Villa. Fil-waqt illi t-tlieta fit-8 toħroġ ir-reazzjoni ta' Mark Kembri għall-logħba Empoli Juventus. Il-logħba li l-Bianconeri se jkunu qed jilagħbu it-tnejn filgħaxija. L-erba' mbagħad niġu għall-erba' ftit mumenti wara tmiem il-finali tal-Koppa Italja bejn Fiorentina u Inter nidħol fix-xena jiena biex ukoll nagħtikom ir-reazzjonijiet tiegħi rigward dik il-logħba u imbagħad il-ħamis fid-disa' bħallum ġimgħa botta u risposta jirritorna fl-analiżi tal-kampjonat PO fi Premier, kampjonat li intrebaħ minn Hamrun Spartans ftit tal-ġimgħa ilu wkoll ser ikollna diversi mistednin fejn flimkien magħhom ikunu nistgħu niddiskutu l-andament tal-kampjonat s'issa għandna żgur konfermat l-assistant coach ta' Balzan, Gian Paul Desira, ser ikollna wkoll wieħed mill-membri tat-tim tagħna, Owen Abela qed nistennew risposti mingħand Pontu Champions Hamrun Spartans u Birkir Kara nittamaw illi jaċċettaw l-istedina illi għamilnilhom biex jattendu għal dan il-programm. Fakkarkom ukoll illi jekk il-ħaqtuna minn issa ma jimpurtax daqs sija oħra dan il-programm ikun kol disponibbli għalikom fuq il-YouTube channel tagħna daqstant inħeġġeġkom x'tidħlu hemm tagħmlu subscribe u wkoll ma titilfu ebda programm ebda kontenut minn dak kollu illi noħorġu tista' tgħid kuljum issa wasalna fl-aħħar battuti tal-istaġun għandkom il-programmi pratikament ta'
fuq il-YouTube channel tagħna ta' 3 staġuni li għaddew reazzjonijiet, kummenti, programmi ta' diskussjoni, intervisti u ħafna iktar. Nista' nissigurakom minn issa illi fadal xi ħaġa oħra f'rasi imma mbagħad nitkellmu iżjed il-qudiem. Sakemm nerġgħu niltaqgħu fil-każ tiegħi miegħi ċoe il-ħadd għall-programm Mixzone u fil-każ ta' dal-programm botta u risposta ħallum ġimgħa fid-9 jiena Antonello Bela ma tfadali xejn xi nżid ħlif ngħidilkom grazzi tal-li segwejtuna il-lejli tajjeb u ħudu ħsieb. Risposta ġi wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym.